Hemm min jaħseb li d-dinja tal-investimenti hija waħda komplessa. Deċiżjonijiet għaqlin u fil-ħin huma essenzjali. Għalhekk aħna qed nagħmluha aktar faċli għalik biex tifhem u tmexxi aħjar flusek, filwaqt li nagħtu importanza lejn it-tolleranza riskju tiegħek. Ibbenefika billi tagħżel minn firxa ġdida ta' 3 BOV Portfolio Funds. Kemm jekk int investitur konservattiv, bilanċjat jew wieħed aktar avventurus. Il-valur tal-investiment jista' jinżel kif ukoll jitla' u l-investituri jistgħu mhux dejjem jieħdu lura l-investiment inizjali tagħhom. L-investiment għandu jsir wara li jqraw id-dettalji sħaħ tal-prospett, l-offering supplement applikabbli u d-dokument bit-tarif u linja l-investitur. Il-BOV Asset Management u l-fond li tħaddem huma liċenzjati mill-MFSA. BOV Asset Management. TMM għal bżonnijiet finanzjarji tiegħek. Dan il-programm u miġġub li l-kom minn Bank of Valletta, Mafre MSV Life u Bank of Valletta Asset Management. Sinjuri, nsemmilkom nilqakom għall-edizzjoni oħra ta' Flusek. Fil-programm tal-lum ser nibdew billi nitkellmu mal-ewwel mistieden tagħna Mark Vella li ser niddiskutu ftit x'ġara matul din il-ġimgħa f'aħbarijiet internazzjonali li affettwaw is-suq finanzjarji. Fit-tieni parti tal-programm mbagħad ser nintaqgħu ma' Jasmine Mizzi sabiex niddiskutu l-importanza tad-diversifikazzjoni fl-investimenti. Mark, Jasmine, nsemmilkom nilqakom għall-programm. Mark, kif semmejt l-introduzzjoni, xtaqt li nitkellmu ftit fuq x'ġara din il-ġimgħa fis-swieq globali. L-ewwel net forsi tgħidilna kif marru ftit l-indiċi ewlenin din il-ġimgħa? Jekk nibdew l-iktar wieħed ewlieni, l-iktar wieħed li nagħtu każ aħna ta' Malta. Sal-aħħar tax-xahar Malta kellu pożizzjoni pożittiva ħafna. Fil-fatt l-indiċi għalaq fil-livell ta' 9505 li tfisser żieda mix-xahar ta' qabel ta' 1.057%. L-istess ukoll jekk wieħed jara fuq medda ta' xahar is-swieq internazzjonali tista' tgħid li eċċettu marġinalment dak fiċ-Ċina is-swieq kienu pożittivi. Fil-fatt jekk naraw kemm Pariġi u kemm fil-Ġermanja żieda ta' 4.31% fi Franza u 7.1% DAX fil-Ġermanja. Kellna wkoll Londra illi kien hemm żieda wkoll ta' 1.46% għal dak li huwa l-FTSE 100 Index. Hemm l-Eurostoxx 50 wkoll l-ikbar 50 kumpanija kwotati fuq il-boros fl-Ewropa żieda ta' 4.86%. Fil-waqt illi anke fl-Istati Uniti is-sitwazzjoni kienet waħda pożittiva wkoll, kellna anke wkoll ġranet fejn dawn laħqu l-ogħla livelli rekord li qatt kienu reġistrati fil-fatt id-Dow Jones irreġistra żieda ta' 2.5%, l-istess in-Nasdaq l-indiċi li huwa aktar relatat mal-teknoloġija, mal-kumpanija tat-teknoloġija b'4.74% u anki l-S&P 500 bżieda ta' kważi 4%. Għal dak li huwa l-Ġappun ukoll hawnhekk kellna ftit inqas minn 5% f'żieda għal matul ix-xahar ta' April. Jekk naraw din il-ġimgħa, però din il-ġimgħa sa 3 ta' Mejju kellna swieq illi riversjaw xi ftit, jiġifieri għalkemm marġinalment ħafna minnhom kienu f'territorju negattiv, forsi anke minħabba li kien hemm matul ix-xahar ta' April, għax ta' min isemmi x-xahar ta' April huwa sinonimu partikolarment ma' numru ta' kumpaniji li ħabbru r-riżultati tagħhom u jkun hemm minnhom ukoll li jibqgħu għaddejjin anke f'Mejju. Fil-fatt fi Franza tnaqqis marġinali, l-istess ukoll kellna f'Londra, fil-waqt li f'New York kemm id-Dow Jones u kemm l-S&P 500 tilfu kważi 0.957% it-tnejn li huma u n-Nasdaq illi reġistrat tnaqqis ta' 1.35%. Min-naħa l-oħra fil-Ġappun ma kien l-ebda ċaqli, il-Ġermanja wkoll marġinalment kienu f'territorju pożittiv fil-waqt li fil-Ġappun ukoll fil-Ċina, skużani, kellna tnaqqis ta' 0.26%. Ġifieri kellna naqra reversal ta' dak li konna qed naraw fl-aħħar ġimgħat. Mark, rajna li r-Riserva Federali tal-Amerika ħallit ir-rati tal-interessi fl-istess livell tan kontra dak li xtaq Trump. Xi fisser dan?
Fl-lejn nofs il-ġimgħa li għadha kif spiċċat, kellna l-laqgħa ta' kull xahar minħata tal-Federal Reserve fl-Istati Uniti, fejdaw kif tista' tgħid kien mistenni, ħallew ir-rati tal-interessi mhux mibdulin, jiġifieri fl-istess livelli li kienu l-aħħar darba li rajna żieda kien fawwissu tas-sena li għaddiet. Kien previst fil-fatt li fl-2019 mhux hekk kien previst u hekk komplew jenfasizzaw li matul din is-sena mhux qed jaraw żidiet fir-rati tal-interessi. U raġuni hija għaliex in-numri qed jidhru pożittivi, partikolarment it-tkabbir ekonomiku għal din is-sena minn frar il-figuri qed itjiebu kemm xejn, jiġifieri qed juru tisħieħ, ir-rata tal-inflazzjoni qiegħda taħt il-livell ta' 2%, u għalhekk hemmhekk fejn Donald Trump propjament ġurnata qabel anki ħafna tweets li jħobb jagħmel qed jgħid li isma' l-ekonomija għandha bżonn li titla bħal rocket. Jekk il-Federal Reserve inizzel b'1% ġifieri tista' tgħid jirriversja żidiet kollha li kien hemm fl-2018. Minha oħra dan il-Federal Reserve meta vvotaw 10 b'xejn, ġifieri kulħadd qabel li rati jibqgħu kif inhuma ħadd ma qabel ma' Trump. Ukoll ta' min jgħid li għamlu dikjarazzjoni li huma mhumiex influenzati li wieħed irid jifhem ukoll huwa li l-Federal Reserve huwa indipendenti minn kwalunkwe gvern, minn kwalunkwe politika. Li huma mhux influenzati minn dak li jgħidu l-politikanti jinteresshom biss l-ekonomija tal-pajjiż b'mod mhux short term imma long term fuq tul ta' snin. Allura n-numri għadhom jidhru tajbin, allura f'dak il-każ ma ħassewx il-ħtieġa tista' tgħid unanimament illi immissu dawn ir-rati. Min-naħa l-oħra mbagħad ikollok diversi investituri partikolarment fl-erja tal-bonds illi jkunu qegħdin jaraw x'jista' jiġri, qed jaraw li trendi li long term anki jistgħu li jerġgħu jibdew jitwikjaw l-isfel dejjem jekk il-figuri jibqgħu tajbin għaliex li kellna wkoll għax-xahar ta' April illi fil-waqt illi fl-ewwel quarter jidher li dak li jonfoq il-konsumatur kien qed imajna xi ftit mill-figuri tas-sena li għaddiet u anki tax-xhur ta' qabel. Però sa Marzu u April jidher li dan jerġa' qed juri titjib. Jiġifieri l-unemployment level qiegħed kważi f'livelli rekord. L-ekonomija qiegħda fuq sisin sodi u l-Federal Reserve għalissa qed ikun kawt u mhux qed iċaqlaq xejn anki meta hemm il-fatt li kellna daqsxejn turbolenzi għal fatt li kellna dak il-disgwid bej ċina u l-Istati Uniti u s-sejda li qed jikkalma xi ftit. U kummentaw anki li anki l-Brexit jista' jkun li hemm naqra iktar stabilità, allura dak l-istabilità ekonomika globali ma kellhom ma ħassewx ħtieġa għal fejn għandhom jollu r-rati tal-interess. Fil-fatt semmejt il-Brexit, Theresa May reġgħet iddikjarat li tittoħroġ mill-Renju Unit qabel id-deadline tal-31 ta' Ottubru ta' din is-sena. X'wasal din id-dikjarazzjoni? Kien hemm xi żviluppi ġodda f'dan ir-rigward? Ara, Theresa May u Jeremy Corbyn li huwa il-kap tal-partit tal-oppożizzjoni tal-Labour Party fl-Ingilterra, dawn qed jippruvaw issa jsibu xi forma ta' ftehim bejniethom biex dawn it-tnejn issa mbagħad jmorru għand il-Parlament ma ninsewx li Theresa May diġà 3 darbiet infila dan il-proposti tagħha ta' trattat bejn l-Ingilterra, l-Renju Unit u l-Ewropa ġie riġettat min-naħa tal-Parlament Ingliż għal darba 2-3 u issa ovvjament din titmur b'xi ħaġa iktar b'saħħitha. U li qisu xnijat li qed ikun hemm huwa li dak il-Customs Union li din kienet tant determinata li din ma jsirx ftehim fuqha, jidher li l-unika option li għandha hija li daw jsibu xi forma ta' li ċedu għal dak li qed titlob l-Unjoni Ewropea. Kienu qed jgħidu li forsi ma kinux qed jaqblu mat-termini. Hemm numru ta' fatturi, però li daw jkollhom jibbilaw dak il-klim li kienu qalu qabel, però hemm min qed jgħid isma' what's in a name Customs Union din ikun jisimha xi ħaġa oħra, inbidlu ftit terminoloġija u forsi naslu għal kompromess intern, għax hawnhekk mhux qed ngħidu kompromess mal-Unjoni Ewropea, imma hawnhekk qed ngħidu kompromess intern biex imbagħad tkun tista' tasal għal vot. Impressjoni wkoll għalkemm it-tnejn jidher iż-żewġ leaders tal-partiti jidhru li jaqblu li ma jmorrux għal vot ieħor għal referendum ieħor, però impressjoni qawwija interna li narġgħu mmorru għand il-votant Ingliż
b'referendum ieħor li dak li kien qed jiġi mwiegħed fit-2016 meta daw ivvutaw m'għadux l-istess ċirkostanza illum u jiddeċiedi l-poplu. Theresa May ukoll għamlet dikjarazzjonijiet li twassal sal-bieb u mbagħad tirreżenja biex il-lider il-ġdid ikun jista' isaħħaħ il-partit internament. Ma dawk kollha huma qed tagħmilhom għaliex tanti dgħajfa internament fil-partit illi ovvjament qed tara kif ħadd ikkonvinċi l-sħaba illi jkunu magħha. Però jiena naħseb ukoll illi jekk iddawwar naqra dil-U-turn fuq il-Customs Union ħasar ġassib disgwiti ieħor intern minn nies oħra li kienu għedin magħha għaliex kienet daqshekk b'saħħitha li ma ċċeddix minn din naħa. Il-lira stellina wara dan li jidher li saħħet matul din il-ġimgħa, ovvjament għaliex jidher ukoll illi waħda mill-fatturi li qed tinfluwenza li jista' jkun li din tal-Customs Union li tagħti iktar nifs biex l-ekonomija fl-Ingilterra jkollha ċans biżżejjed ma tieħux dak ix-xokk meta taqta' mal-Unjoni Ewropea. Nibqgħu fl-Ingilterra u dil-ġimgħa rajna li kien hemm ukoll policy meeting tal-Bank of England li ħabbru li ħallew ir-rati kif kienu. Brexit ovvjament probabbilment affettwa ħafna din id-deċiżjoni. Fil-fatt dak huwa eżatt li qal Mark Carney li l-inċertezza li hemm fil-Brexit ma jkunx prudenti, ma jkunx għaqli illi wieħed jolli jew imiss rati tal-interessi. Is-swieq qishom qed jipprevedu illi għandna sal-2021 bir-rati mhux imċaqalqin, però Carney qal ma tant jista' jkun hemm żviluppi li ma jiskludi l-ebda ċaqliq kemm naħa u kemm oħra. Ta' min forsi meta nitkellmu fuq ir-rati tal-interessi, ta' min forsi jispjega xi ħaġa żgħira, forsi min ikun qed jarana mhux dejjem qed jifhem ma daw x'inhuma l-importanza tagħhom. U dawn huma importanti għaliex inti tista' tistimula jew tislowja tkabbir ekonomiku billi żżid ir-rati jekk ikoll biex inti kemm jista' jkun tikkontrolla l-inflazzjoni. L-inflazzjoni huwa l-għoli tal-ħajja. Għaliex inti la trid li l-ħajja togħla ħafna f'daqqa għaliex hemmhekk imbagħad toħloq divergenza bejn min għandu ħafna flus u bejn min m'għandux. U laqqas trid li taqa' f'riċessjoni, li taqa' f'perjodu fejn flok ikollok tkabbir ekonomiku ikollok slowdown ekonomiku. U hemmhekk dak kienu fost il-kummenti li għamel Mark Carney. U l-figuri wkoll anke fl-Ingilterra, il-figuri ekonomiċi qed jidhru pożittivi, allura dak jagħti element ta' kuraġġ. Min-naħa l-oħra għandek it-tnaqqis fl-Ingilterra għal dak li huwa investiment minn kumpaniji barranin. Brexit dan sakemm ma din tiġi xi darba għal dejjem is-settiljata da jibqgħu sejrin. Grazzi ħafna Mark, ħajkonna nifqu ftit hawnhekk ħanagħmlu pawża qasira għar-riklami jibqgħu magħna. Whatever your goals are, SavvySave can help you hit your saving goals. Be smarter with your money. SavvySave. Digital savings simplified. Download the app now. In recent years, office environments have changed completely. Modern finishes, shapes and materials are more vibrant and exciting. Ergonomics is a priority to create a more productive, efficient and comfortable environment. Oxford House is a household name synonymous with office furniture in Malta for decades. Here you can find a vast range of products and a dedicated team to help you transform your space into the modern, productive office you are looking for. Oxford House, the comfort of knowing you're in good hands. This weekend, I had a big adventure. In the morning, I got up early and had breakfast with my mom and dad. Then, in the afternoon, I went to see Grandma and Grandpa at their townhouse. I love playing there. On Sunday, we went to see Uncle John and swam in his pool. We had so much fun.
After that, we visited my older brother and his friend to help them paint their new apartment. And that night, I had a sleepover at my mom's friend's penthouse. I can't wait until I grow up so I can invite my friends and family to see my place. Make every day an adventure with the Bank of Valletta Home Loan. Buy the property of your dreams. Nilqakom lura l-Flusek, infakarkom li għadna kif konna qed nitkellmu ma' Mark Vella dwar is-swieq internazzjonali, issa ser nitkellmu ma' Jasmine Tmizzi dwar l-importanza ta' diversifikazzjoni tal-investimenti. Jasmine, tinselimlek mill-ġdid. Jasmine, fl-aħħar tal-2018 rajna swieq waqgħu fil-valur u issa fil-bidu ta' dis-sena rajna li jerġgħu telgħu. Issa ma' ħafna investituri jibżgħu jinvestu meta s-suq ikun l-isfel. X'seta' jagħmel investitur? Naħseb jekk wieħed jara meta l-aħjar żmien li jidħol fl-investiment, ovvjament hija dejjem deċiżjoni diffiċli. Bla dubju il-reazzjoni jew kif għandu jaġixxi investitur huwa li jixtri meta il-prezzijiet ikunu waqgħu. Imma kif għattint, normalment ikun hemm dik il-biża' illi hux se jibqa' jaqa'. U ovvjament ikun hemm ħafna aħbarijiet ħirġin u allura n-nies jaħsbu illi l-andament jista' jkun negattiv. Infatti kif għattint fl-aħħar tas-sena l-oħra, partikolarment fl-aħħar 3 xhur tas-sena, is-swieq kemm min investa fl-isma u anke min investa fil-bonds, persentaġġi li waqgħu ħafna iktar fl-isma milli fil-bonds, is-swieq kienu qed jaqgħu u dak kien l-iktar żmien ideali. Imma ovvjament illum faċli ngħiduha għaliex l-isma reġgħu telgħu. Imma anke hawnhekk f'dal-programm konna ċċennajna li wieħed jista' jibda jinvesti, jiġifieri meta inti tara ċaqliq u anke forsi llum wara li l-prezzijiet telgħu, dak li jkun anke llum jibda jibża jgħid ma jmorrux jerġgħu jaqa', imma jekk tibqa' sejjer hekk ma tinvesti qatt. U allura investitur m'għandux jipprova illi jara meta l-iktar u baxxu jew l-iktar għoli biex anka biex ibih, għaliex huwa diffiċli li wieħed ikun eżatt. Waħda mis-soluzzjonijiet li investitur jista' jagħmel huwa illi matul iż-żmien jew meta jara li waqa' jibda jinvesti, jiġifieri u jekk jagħmel hekk b'dixxiplina, meta mbagħad jibdew jitilgħu l-prezzijiet ma jibqax jibża daqshekk. Xajtin xrajt birħis u minn xahar ieħor is-swieq jiċċaqlqu. Naħseb ukoll ta' importanza kbira mhux biss min irid jidħol fl-investimenti, imma min ġa jkollu investimenti. Jiġifieri jekk wieħed jara l-andament kif għattin fl-aħħar 6 xhur 7 xhur, jiġifieri kellna Jannar, Frar, Marzu u s-sank April fejn l-indiċi telgħu kemm fil-isma u anke fil-bonds, wieħed jara kemm jista' jkun il-swieq jerġgħu dak li jkunu tilfu iġibuh lura. U allura kemm kien għaqli dak l-investitur illi fl-aħħar tas-sena l-oħra ma bieħx l-investiment tiegħu, partikolarment jekk kellu telf, ġifieri jekk inti forsi kont għadek kif dħalt fl-istess sena, imma anke dawk li kienu forsi ilhom investiti u forsi anke kellhom qlieħ, għaliex is-sitwazzjoni ta' dawk tkun iktar faċli biex ibih jekk għandu qlieħ, illi f'perjodu fejn jkun hemm ħafna ċaqliq u volatilità u aħbarijiet illi forsi jistgħu jirrisolvu ruhom, wieħed żgur li m'għandux ibih f'dak il-perjodu meta jkun hemm dak iċ-ċaqliq partikolarment l-isfel. Ma Jasmine, kif jista' investitur inaqqas ir-riskju f'dawn iċ-ċirkostanzi? L-ewwel nies billi jiddiversifika ħafna. Imma ġifieri li inti tinvesti kemm fis-suq lokali, kemm fis-suq internazzjonali. Tifrex kemm pereżempju s-sena l-oħra konna għadna li meta fil-suq internazzjonali is-swieq kienu qed jaqgħu, is-suq lokali kien qed iżomm tajjeb. Mela inti diġà għandek dik id-diversifikazzjoni bej pajjiż u ieħor. Rajna wkoll anke setturi differenti, ġifieri min kien investit ġo bonds
f'ċertu kategoriji, jew pereżempju fis-suq emerġenti, jew anka min-naħa l-oħra minn kien iktar kaut u investa f'stocks tal-gvern, wieħed jara li jekk ikollok ftit minn kollox, inti ħadd tiġi jekk ikun hemm waqa' ħadd tiġi impattat inqas negattivament. Imma jkun hemm żmien fejn l-assi li tkun jekk tara il-bonds l-isma fil-bonds ta' kumpaniji jista' jkun li jkun hemm perjodu fejn jaqa' kollox. U dik l-inċertezza wkoll iġġib magħha li mbagħad is-swieq jibdew jiraġixxu. Qabel konna ngħidu meta jaqgħu is-swieq in-nies jixtru d-dollaru, jixtru d-deb. Dan mhux dejjem għadu japplika li jixtru d-dollaru rajnieh li meta kien hemm l-inċertezza infatti kella id-dollaru kella sena tajba. Imma mbagħad is-swieq malaj jerġgħu iduru. U allura l-investitur jista' barra li jqassam fassi differenti u f'swieq differenti u f'setturi differenti jista' wkoll inaqqas ir-riskju billi ma jinvestix l-ammont kollu li għandu disponibbli biex jinvesti mal-ewwel jew kollu f'daqqa biex jekk inti xrajt bloli u s-swieq waqgħu xi ftit, allura inti tkun tista' terġa' tixtri. Irrid ngħid ukoll li meta bniedem jinvesti anke fi skemi ta' investiment kollettiv, anke jekk inti tinvesti llum u kull ma kellek investejtu, meta inti qed tipparteċipa f'suq ma' nies oħra, il-fund manager ikollu flus diħlin minn żmien għal ieħor. U anke b'dawk il-flus li jkunu diħlin u jkun qed jinvesti f'investimenti ġodda jew ikun qed ibieħu jerġa' jixtri. U anke l-iskemi dejjem iżommu element ta' flus likwidi għalfejn biex jekk ikollhom min irid ibih ikunu jistgħu mingħajr ma jbiegħu l-investimenti ituhom lura l-flus. Imma anke meta jaraw illi hemm ċertu volatilità fis-swieq, iżommu lura iktar milli investu biex imbagħad meta jaqgħu il-prezzijiet ikunu jistgħu jinvestu. Allura anke jekk inti tkun investejt u m'għandekx iktar flus tinvesti, il-fund manager ikun qed jieħu ċertu pożizzjonijiet biex lilek jipprova iġiblek dawk l-opportunitajiet illi forsi għax m'għandekx iktar flus tinvesti ikun qed jieħu l-azzjoni huwa għalik. Ġazmint, qed issemmi li l-iskemi tal-investiment kollettiv huma aktar diversifikati inna naċċennaw għal dan. Imma is-sena l-oħra xorta waqgħu dawn jekk tara diversi skemi, allura xorta tirrakkomanda dawn it-tip ta' investimenti? Iva, għal raġuni differenti. Ġifieri il-fund managers min imexxi l-iskemi, il-konsulenti finanzjarji, jistgħu jtuk il-parir fuq x'ikun qed jiġri dak il-ħin. U anke x'ikun qed jaħsbu li ħajjiġri fil-futur. Imma il-fatt li inti għandek fund manager, il-fatt li għandek konsulent, ma jfissirx li hu jikkontrolla s-suq u hemm differenza bejn timmaniġġja portafoll u taf eżattament se jiġri għax ħadd ma ħafna parametri. Hemm ħafna parametri, ċirkustanzi, president illum li għaddejjem bit-tweets li jfetwaw is-swieq u ħafna affarijiet. Allura, il-fatt li inti tkun diversifikat, illi llum hawn funds illi jistgħu jinvestu kemm f'bonds u kemm f'shares Malta barra minn Malta kif għad setturi differenti, il-fund manager ikun qed jipprova jantiċipa bl-informazzjoni li għandu llum kif qassamlek l-investiment tiegħek u allura inti għandek xi ħadd xorta illi qiegħed jallokalek skont ovvjament il-parametri li inti ttieħ. Jiġifieri barra li għandek dik id-diversifikazzjoni, l-investitur irid ikun ċar f'moħħu x'irid mill-investiment tiegħu. U x'irid mill-investiment tiegħu ħajiddetermina il-parir li hu jiġi mogħti mill-konsulent finanzjarju tiegħu ta' fejn għandu jalloka l-investimenti. U għalkemm li kif għattint ħafna mis-setturi waqgħu u ħafna mill-investimenti wkoll waqgħu, wieħed jara u jrid jinvesti għal perjodu ta' żmien. Mhux għal 3 xhur, mhux għal 6 xhur, imma għal medda ta' żmien. Ġifieri nħobb nagħti l-eżempju, jekk inti tixtri bond u ħafna nies jgħidu jien ma nbijawx, meta jimmatura nieħu l-flus lura. Mela hemmhekk investituri anke meta jaqa' l-prezz, jekk minn 100 waqa' 90, jgħidlek u issa jerġa' jitla' għax jekk immatura nieħu l-flus. Jew meta immatura nieħu l-flus. B'dik it-teorija allura li inti lest tistenna xahar snin, wieħed għandu wkoll japplika meta jinvesti fi skemi ta' investiment kollettiv. Għaliex inti għandek ċiklu ta' l-investimenti wkoll
li inti trid iżommija. U allura jekk inti tinvesti u f'moħħok ikollok li dan huwa għal perjodu ta' żmien, jekk inti investi ġo bond fal-ċorta tibqa' tieħu maxijiet, minkejja li forsi jista' jaqa' l-prezz. U allura wieħed ma jridx ikun panikus f'sitwazzjonijiet bħal daw u dejjem iħares għal miri primarji li kellu qabel, illi hu irid jinvesti biex forsi jieħu l-imax, biex ikollu diversifikazzjoni u allura hemmhekk xorta jibqgħu japplikaw il-prinċipi għaliex wieħed għandu jinvesti f'dawn l-iskemi ta' investiment kollettiv. Jasmine, fitilu għadek kif semmejt, kemm importanti li bniedem ma jaqbadx jinvesti kollox imma forsi jaqsam u jinvesti ftit. Għaliex investimenti regolari ikunu mod tajjeb li persuna tinvesti flusha? Mela jekk wieħed jara fuq medda ta' 12 xahar pereżempju, kif rajna kellna xhur ħżiena u xhur tajbin fl-aħħar 12 xahar. Issa jekk persuna kienet jibża jinvesti f'Ottubru għax beda jara s-swieq jaqgħu u reġa' u baqgħu jaqgħu fil-verità, mela jekk inti xrajt f'Ottubru, f'Novembru, f'Diċembru, fi 3 xhur xrajt birħas. F'Jannar, Frar u Marzu bdejt tixtri bi prezzijiet iktar għolin. Mela fuq dawk li ġa investejt lajt il-flus. U bl-istess mod, anke jekk illum qed naħsbu li forsi swiequ molin għax reġgħu telgħu malaj, jekk inti investejt parti żgħira, ammont żgħir mill-investiment tiegħek, allura jekk ix-xahar id-dieħel jaqa' inti ħaterġa' tixtri. U għalhekk l-investimenti b'mod regolari kull xahar, kull 3 xhur huma importanti ħafna. L-istess huwa importanti għal dak il-persuna li forsi maturalu xi ħaġa illi jekk hija l-ammont ikbar u għandu dil-biża' illi qassamhom fuq perjodi biex hu jkun mhux hawn min jgħidlek imma mbagħad jekk jitla' nkun ma tistax tkun ma nafux il-futur. U għalhekk b'mod dixxiplinat jekk qed tinvesti regolari it-teorija torina u l-prattika torina illi dawk l-investituri immorru tajjeb. U għaw prodotti li jippermettu dan. Eżatt, jippermettu dan li tinvesti kull xahar u l-ammonti mhumiex kbar. Ġifieri jibdew minn ammonti żgħar, kulħadd skont il-but tiegħu u importanti ħafna li kulħadd jieħu parir li huwa adatt għalih mingħand il-konsulent finanzjarju tiegħu. Grazzi ħafna, Jasmine, ta' dik l-informazzjoni. Nerġa' ningrazzja lilek, Mark, grazzi tal-li kontu magħna. Bekk wasalna fit-tmiem edizzjoni oħra ta' Flusek. Minnaħa tiegħi nixtieq nirringrazzja bħal dejjem il-producers tal-programm New Age Media, nirringrazzja lill-crew tekniku ta' Net Television, nirringrazzja lill-sponsors tiegħi fuq kollox, nirringrazzja lilkom tal-li segwejtuna, nagħmel appuntament magħkom għal ġimgħa d-dieħla. Insellmilkom. Dan il-programm u miġġub lilkom minn Bank of Valletta, Mafre MSV Life u Bank of Valletta Asset Management. Flusek jirringrazzja lil Oxford House u Asha Carpets. Nicolette tirringrazzja lil Rachel Guilford għal make-up, Gilda għal ħwejjeġ u Mafre Dressing għal xara. Merrill Seacaf PLC bit-3 fondi ta' investiment bil-għan li jiġġeneraw tkabbir kapitali billi investu f'isma globali u skemi ta' investiment kollettiv. Jinvestu f'bonds u skemi ta' investiment globali u tkabbir kapitali b'volatilità limitata. It-tħul jitħallas kull 3 xhur. ċempel lil Jasmine Mitzi Financial Advisors. Il-kumpanija u l-fondi huma liċenzjati mill-MFSA. It-tħulu l-frekwenza tal-pagamenti mhux garantiti. It-tħulu l-kapitali jista' jinżel kif ukoll jitlaq u l-passat mhux garanzija tal-futur. Jasmine Mitzi Financial Advisors. Servizz personali. Hemm min jaħseb li d-dinja tal-investimenti hija waħda komplessa. Deċiżjonijiet għaqlin u fil-ħin huma essenzjali. Għalhekk aħna qed nagħmluha aktar faċli għalik biex tifhem u tmexxi aħjar flusek. Filwaqt li nagħtu importanza lejn it-tolleranza r-riskju tiegħek. Ibbenefika billi tażel minn firxa ġdida ta' 3 BOV Portfolio Funds. Kemm jekk int investitur konservattiv, bilanċjat jew wieħed aktar avventurus.
Il-valur tal-investiment jista' jinżel kif ukoll jitla u l-investituri jistgħu mhux dejjem jieħdu lura l-investiment inizjali tagħhom. L-investiment għandu jsir wara li jaqraw id-dettalji sħaħ tal-prospett, l-offering supplement applikabbli u d-dokument bit-tarif u linja l-investitur. Il-BOV Asset Management u l-fond li tħaddem huma liċenzjati mill-MFSA. BOV Asset Management. TMM għal-bżonnijiet finanzjarji tiegħek. Għand Lourdes Opticians issib toqba tal-għajnejn kuljum.